Dan il-każ kien wieħed sfaċċat. Suppliment li 28 paġna minn dan is-suppliment kienu reklami għalihom infushom. Aġir li jmur kompletament kontra il-guidelines ippubblikati. Ksur sfaċċat tar-regola. Hekk saħaq il-Kummissarju tal-Istandards fil-Ħajja Pubblika George Hisler waqt li kienet jixhed quddiem il-Kumitat tal-Istandards fil-Ħajja Pubblika. Dan brabta ma' rapport ippubblikat mill-Kummissarju innifsu l-investiga użu mhux xieraq ta' fondi pubbliċi fil-pubblikazzjoni ta' reklami ta' natura politika li deru f'suppliment tal-Gazzetta Kulħadd. U insista li l-flus tal-Istat m'għandhom qatt jintefqu għal skopijiet partiġani iżda għal fini tal-Istat. Fir-rapport ħareġ li 18 il-Ministru, ex-Ministru u ex-Segretarju Parlamentari kisru l-Kodiċi ta' Etika Ministerjali permezz tar-reklami uffiċjali li huma ppubblikaw fis-suppliment tal-Ġurnal Kulħadd ta' 16 ta' Jannar li għadda. Fir-rapport ġie konkluż li l-pubblikazzjoni ta' reklami uffiċjali f'dan is-suppliment kien mekkaniżmu biex organu tal-partit fil-Gvern jiġi sussidjat permezz ta' fondi pubbliċi. Matul il-laqgħa fil-Parlament, id-deputat Andy Ellow spiċċa attakka lill-Kummissarju tal-Istandards għal fatt illi esprima l-opinjoni tiegħu fir-rapport fatt illi l-Kummissarju huwa rikjest li jagħmel bil-liġi. Dan fil-waqt li sejjaħ dawn ir-reklami tal-membri parlamentari bħala servizz informattiv għal pubbliku. Minnaħa tiegħu George Hisler insista li jekk il-membri tal-Gvern mhux lesti joqogħdu mal-guidelines jaqbdu u jgħidu li ma jaqblux magħhom. Tal-infiq li ammont tal-total ta' 16,700 euro jirrappreżenta nuqqas ta' separazzjoni bejn l-irwol ta' Ministru u ta' membru ta' partit politiku u użu ħażin ta' fondi pubbliċi. Apparti dan jippreżenta wkoll ksur tal-prinċipju ta' imparzjalità tas-servizz pubbliku għaliex infiq minn ministeri jiġi approvat minn uffiċjali għolja fis-servizz pubbliku li allura tpoġġew f'sitwazzjoni fejn kellhom japprovaw infiq ta' fondi pubbliċi għal skop politiku. Minn fost 18 il-deputat Laburista l-aktar persuna li nefqet fuq ir-reklami kien il-Ministru Michael Farrugia f'total ta' 2,000 euro. Wara jsegwu Chris Agius, Owen Bonnici, Clint Camilleri, Michael Falzone, Giulia Farrugia Portelli, Jose Herrera u Edward Zammit Lewis, illi nefqu 1,100 euro kull wieħed. Carmelo Abela, Ian Borg, Byron Camilleri, Miriam Dalli, Aaron Farrugia, Chris Fern, Rodrick Galdes, Clifton Grima, Anton Refolo u Silvio Xkembri nefqu 700 euro. Bit-total tanfiq ilaħħaq 16,700 euro. Fir-rapport ħareġ li l-imġiba hija aggravata fil-każ tal-Ministru Ian Borg, tal-ex-Ministru Edward Zammit Lewis u l-ex-Segretarju Parlamentari Chris Agius minħabba natura partiġana tar-reklami tagħhom. Tant il-kelliem għall-oppożizzjoni membri ta' dan il-Kumitat insistew illi tali aġir jeħtieġ li jkollu konsegwenza. Għaldaqstant saħħu li l-inqas ħaġa li għandu jsir huwa li jsir refużjoni tal-flus u apoloġija mill-parlamentari involuti fil-Kamra tad-Deputati li ma' diskors kien milquh minn redikolaġni mill-membri tal-Gvern. Fil-laqgħa tal-Kumitat id-Deputati Nazzjonalisti Ryan Kallusu Markenni Sammut irrappreżentaw l-Oppożizzjoni waqt li l-Ministru Jonathan Attard u l-Whip Laburista Andy Ellow irrappreżentaw lill-Gvern.